Filwaqt li l-konservaturi jistgħu josservaw biss dak li jidher fil-wiċċ ta' pittura, permezz ta' teknoloġija avvanzata fil-laboratorji ta' xjenza djanjostika ta' Heritage Malta, ix-xjenzati għandhom ukoll l-opportunità li josservaw x'hemm taħt is-saffi siekta ta' verniċ u żema antika. L-investigazzjoni xjentifika fuq il-kwadru ta' Caracciolo bdiet billi saru numru ta' testijiet mhux invażivi fejn il-pittura ma ntmissitx. Fil-fatt, għal dan il-kwadru enormi jittieħdu aktar minn 60 immaġni bl-X-ray flimkien ma' spezzjonijiet bir-riflettografija infrared li wrew li l-artist ftit li xejn kien għamel użu minn diżinn preparatorju. Issa li l-konservaturi kellhom din l-informazzjoni f'idejhom, setgħu jibdew billi jnatfu l-kwadru mit-trabijiet li kienu straħu fuqu matul is-snin. Imbagħad użaw ukoll kimiċi apposta sabiex jitneħħa l-verniċ li kien applikat fuq il-kwadru waqt restawr antik. Tneħħiet ukoll żebba taż-żejt li ma kienitx oriġinali. Issa li kienet inkixfet iż-żeb oriġinali, ix-xjenzati setgħu janalizzaw aktar il-kimika tal-pigmenti bl-użu ta' teknoloġija tal-XRF sabiex jiġi identifikat aktar il-profil tal-kuluri użati mill-artist. Għalkemm sar minn kollox biex ma jteħdux kampjuni minn fuq il-kwadru, kien hemm ċerti dubji fuq xi pigmenti partikolari li setgħu bidlu lewnhom ma' żmien. B'hekk ġie deċiż li jittieħdu kampjuni żgħar ħafna ta' daqs inqas minn millimetru ħalli jiġi studjati aħjar. Fosthom din ir-riċerka żvelat li kulur partikolari li llum jidher kannella oriġinarjament kien blu, mentri kulur ieħor li kien qed jidher iswed kien aħdar. Dan seħħ kemm minħabba proċess ta' deterjorazzjoni u anke minħabba materjali aggressivi li ntużaw fil-passat fuq il-kwadru. Permezz ta' dan l-arfin xjentifiku, issa l-konservaturi kellhom biżżejjed informazzjoni biex ikomplu bil-konservazzjoni tal-kwadru ta' Caracciolo.